Il-produzzjoni tal-majjal Malti baqgħet b'saħħitha mill-bidu tas-sena li għaddiet l-hawn, grazzi għall-għajnuna tal-Gvern biex inaqqas l-impatt tad-diffikultajiet, partikolarment riżultat tal-COVID-19 u żidiet fil-prezzijiet tal-alf minħabba l-gwerra fl-Ukrajna. Il-Gazzetta Kulħadd ippubblikat statistika li ngħatat fil-Parlament li minnha jirriżulta kif l-inċertezza fis-settur damet biss ftit ġimgħat hekk kif il-Gvern intervjena biex jipproteġi l-katina tal-ikel lokali u setturi li ġew affettwati biż-żieda fil-prezzijiet tal-ġwies tal-annimali. Mill-bidu ta' Mejju tas-sena l-oħra il-Gvern nieda skema ta' sussidju temporanju għall-istabilizzazzjoni tal-prezzijiet ta' 10 miljun euro biex tiġi garantita s-sigurtà tal-ikel lokali u tiġi immitigata ż-żieda fil-prezzijiet relatati. Fil-ftit ġimgħat qabel tħabbret din l-għajnuna intwera tnaqqis ta' 9% fil-qatla medja fil-biċċerija għalkemm ix-xahar ta' wara reġa' kien hemm irkupru sħiħ għal livelli normali. Ċifri li ngħataw din il-ġimgħa mill-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo juru li l-produzzjoni tal-majjal fil-biċċerija dvarja skont il-perjodi, b'total ta' aktar minn 51,000 ħanżir maqtula s-sena l-oħra, medja ta' kważi 1,000 ħanżir fil-ġimgħa. Il-Ministru Refalo fakkar ukoll f'interventi finanzjarji ulterjuri fis-settur, fosthom l-għajnuna lill-Kooperattiva tal-Majjal, il-Pig Welfare Scheme u għajnuna relatata mal-COVID-19. Sorsi qrib il-biċċerija spjegaw li d-domanda domestika għal dan il-laħam tiżdied sew fis-sajf minħabba l-barbecues u fil-perjodu tal-miliet minħabba l-ikliet.